L-għodwa tajba. Illum il-ħadd 25 ta' Ottubru. Nilqakom mal-Quddiesa ta' 30 ħadd ta' żmien ta' matul is-sena mill-kappella tal-Madonna tal-Ħlas f'Ħal Qormi. Jiċċelebra din il-Quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna. Jikkonċelebra Dun Mario Manġon, l-Arċipriet tal-Parroċċa ta' San Ġorġ. It-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-ħadd fuq il-website bkids.mt. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri Quddiesa. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Eben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Inti tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, inti tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattal btagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek Quddies, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox kattar fina l-fidi, it-tama u l-imħabba, u għamel li nħobbu l-kmandamenti tiegħek biex ikun jistoqqilna dak li twedna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Eżodu. Dan jgħid il-mulej: la taħqarx il-barrani u la taksux, għax intom ukoll kontu barranin fl-art tal-Eġittu. La taħqrux l-armla jew l-iltim, għax jekk taħqruhom u ma jsejħuli, jien żgur nisma' ħallajta tagħhom u l-qilla tiegħi tixel, neqritkom bix-xabla, u n-nisa tagħkom jormlu u wliedkom jisfaw il-tiema. Jekk inti tislef lil xi fqir mill-poplu tiegħi, iġġibx ruħek miegħu bħal wieħed sellif u toħodlux imax. Jekk lil għajrek toħodlu l-libsa tiegħu bran, għatilu lura qabel inżul ix-xemx, għax hu dik biss għandu biex jitgħatta, dik biss l-għata ta' ġismu, inkella fiex tridu jorqod. Għax jekk isejjaħli jiena nisimgħu, għax jien ħanin. Il-kelma tal-mulej. Qassam responsorjali ngħidu flimkien: inħobbok mulej qawwa tiegħi. Inħobbok mulej qawwa tiegħi. Inħobbok mulej qawwa tiegħi. Il-mulej blata tiegħi, fortizza u ħellis tiegħi. Ngħidu flimkien: inħobbok mulej qawwa tiegħi. Alla tiegħi, sur tal-kien tiegħi u tarka tiegħi, qawwa tas-salvazzjoni tiegħi u kien tiegħi. Insejjaħ lil-mulej li hu ta' min ifaħru u nkun meħlus mill-edewwa tiegħi. Ngħidu flimkien: inħobbok mulej qawwa tiegħi. Ħaj il-mulej, imbiereku il-blata tiegħi, ikun infaħħar Alla tas-salvazzjoni tiegħi u jkabbar ir-rebħ lis-sultan tiegħu, juri mħabbtu mal-midluk tiegħu. Ngħidu flimkien: It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lit-Tessalonkin. Ħuti,
Intom tafu kif ġibna ruħna meta konna fostkom għal ġittakom. Intom sirtu tixbħu lilna u l-mulej, billi lqajtu l-kelma fost ħafna taħbit bil-ferħ tal-Ispiritu Santu. Ek intom sirtu modell għal daw kollha li jemnu fil-Maċedonja u l-Akaja. Mhux biss il-kelma tal-mulej ħarġet minn għandkom u xterdet fil-Maċedonja u l-Akaja, imma l-fidi li għandkom falla xterdet ma' kullimkien, b'mod li aħna m'għandna l-fejn ngħidu xejn. Huma stess jgħidu x'laqa kellna għandkom u kif dortu lejn Alla u tlaqtu l-idoli biex taqdu lil Alla ħaj u veru u tistennew ġej mis-sema lill-Ibnu li juqajjem mill-imwiet Ġesu li ħelisna mill-korla li ġejja. Il-kelma tal-mulej. Jekk xi ħadd iħobbni, iħares kelmti jgħid il-mulej u missieri jħobbu u aħna niġu u namru għandu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, il-Fariżej, meta semgħu kif l-Sadduċej kien saddilhom ħalqhom, inġabru madwaru, u wieħed minnhom għaref fil-liġi għamelu din il-mistoqsija biex iġarbu. Mallem, liema hu l-kmandament il-kbir fil-liġi? Qallu Ġesu, ħobb lill-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha u b'moħħok kollu. Dan hu l-kmandament il-kbir u l-ewwel wieħed. U t-tieni jixbħu, ħobb il-lajrek bħalek innifsek. Dawn iż-żewġ kmandamenti huma l-qofol tal-liġi kollha u tal-profeti. Il-kelma tal-mulej. L-għarif tal-liġi jixtieq iġarrab lil Ġesu u jpoġġulu mistoqsija importanti ħafna għal nies li kienu mhux biss mitla tal-liġi imma kienu jafu kemm hemm liġijiet. Liema hija l-liġi li żjed importanti li mu il-kmandament il-kbir. Dak li aħna nistgħu ngħidulu il-pedament jew inkella il-liġi kostituzzjonali. Dik li fuqha jorbot kollox, il-liġi suprema. Ir-risposta ta' Ġesu tista' tinġabar f'kelma waħda, l-imħabba. Għaliex iż-żewġ kmandamenti li jorbot flimkien jibdew b'din il-kelma għażiża. Ħobb lill-mulej, ħobb lill-lajrek. U jkompli jgħid il-mulej, dawn iż-żewġ kmandamenti huma l-qofol tal-liġi kollha u tal-profeti. Il-kelma liġi u profeti fi żmien Ġesu kienet tfisser dak kollu li Alla rid jgħid lill-bniedem. Alla kellem il-bniedem permezz tal-liġi u permezz tal-profeti. U Ġesu jiġbor il-messaġġ kollu f'din il-kelma għażiża, l-imħabba. L-imħabba lill-Alla b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'moħħok kollu. Imma t-tieni jixbħu u allura lill-lajri mhux biss inħobbu bħal innifsi li jfisser li l-ewwel imħabba jagħtiha nnifsi, mhux mod egoista. Aħna ħafna drabi nonqsu fil-kmandament tal-imħabba meta ma nħobbux lil nfusna. Donnu il-borma tal-ġara dejjem tfuq iżjed, m'għandna xejn x'jifdina, kemm tkun ħaġa sabiħa li aħna nibdew fil-kmandament tal-imħabba
billi ngħidu grazzi li għall-Alla ta' kif ħalaqna. Int min int, jien min jien, grazzi mulej. Dik hija l-bidu tal-imħabba tiegħi nnifsi. Li tagħtini l-qawwa mhux biss inħobb il-mulej b'qalbi kollha, imma wkoll il-lajri lil ħija l-għażiż. Ma nixtieqx li dan id-diskors ikun flajru jew fi sħab, għax l-ewwel qari iniżżilna ftit fir-realtà li ngħixu. Għalkemm huwa miktub eluf ta' snin ilu għax il-ktieb tal-Eżodu huwa ktieb antik fil-Bibja, imma f'wieħed mill-ġabriet ta' kmandamenti osra, il-ktieb tal-Eżodu isemmi 3 kategoriji ta' nies li kienu maduta bħala il-fqar u li nistgħu ngħidu għadhom magħna wkoll. La taħqarx il-barrani, la taksux. Għax intom ukoll kontu barranin fl-art tal-Eġittu. L-ewwel ħsieb tiegħi huwa li aħna li noddu li aħna nsaraw ferħanin li aħna rċivejna dan il-kmandament kbir u ġdid ta' Ġesu, l-imħabba. Kultant meta nitkellmu fuq il-barranin, nitkellmu b'disprezz. Ma ngħidx mibeda, imma b'ċerta irritazzjoni, intolleranza, isom qegħdin fuq zaqna. La taħqarx il-barrani, int ukoll kont barrani. U niftakar f'tant familji fostna li għandhom xi ħadd barra minn Malta, li għandhom qraba barra minn Malta. Meta kienu jiktbu littri, jiena kelli diversi watandizzijiet, issa kuġini, barra minn Malta, bħalma kien missieru kollu ommi li marru l-Kanada u hemmhekk twilit, għalkemm made in Canada xorta Malti. Imma l-esperjenza tagħna kienet ta' nies li laqgħuna tgħidu li kellkom il-karti kollox in order. Mhux dejjem hekk, meta Ġesu kellu jaħrab tarbija ma' ommu missieru ma kellu l-ebda karta in order, kien barrani u laqgħuh fl-art tal-Eġittu. La taħqrux l-armla jew l-iltim. Jekk aħna bħala Knisja ngħinu biex nilqgħu il-barranin bl-aspetti kollha li għandna, bil-proprjetà kollha li nużaw għall-akkoljenza, hekk ukoll nagħmlu għar-romol u għall-iltiema. Għall-grazzja t'Alla, illum naqsu dawn ir-residenzi ta' tfal li ma jistgħux joqogħdu mal-familji tagħhom, naqsu għall-grazzja t'Alla, anke minħabba is-servizzi ta' fostering u ta' adozzjoni li jiena nfaħħar u imbirek. Ma kultant ikun hemm sitwazzjonijiet fejn aħna bħala nsara rridu nxammru l-kmiem u nagħmlu li nistgħu, u hekk nagħmlu. Nixtieq ukoll ngħid kelma tal-aħħar, imma kelma li nixtieqha tasal fejn hemm bżonn tasal. Favur il-vittmi tal-użura, jekk inti tislef lil xi fqir mill-poplu tiegħi, iġibx ruħek miegħu bħal wieħed li qed jgħix mill-użura, il-kelma hawnhekk hija naqra soft, sellief mhux biżżejjed, għax li tislef huwa taħnina. Imma inti li titlob ta' 100 euro li tajt 100 oħra, dak huwa serq, dak huwa dnub li jgħajjat il-Alla. Hemm min biex iwassal sal-aħħar tax-xahar jissellef u jitolbuh id-deb, mhux biss bħala ran, imma bħala ħlas. Hemm min hu vittma tal-użura minħabba n-negozju li sejjer ħażin, jew inkella nħabba l-vizzju tal-logħob. U x'inhu meta jiġi bniedem iħabbat fuq il-bieb tiegħek u jitolbok tisilfu, tkun qed tidneb gravament jekk inti tmur kontra l-liġi u titolbu iżjed mill-8% li l-liġi ta' Malta tippermetti. Hemm min qed jitlob 20%, 30% interess. Nafżakom se tagħtu kont lill-Alla talli twasslu lin-nies f'tarf ta' preċipizzju.
Uħud itemmu ħajjithom għax ma jistgħux iħallsu d-dejn tal-użura. Il-kmandament ta' Ġesu mhuwiex fl-ajru u l-kelma tal-isqof hija ċara. Ħambutu li dak il-flus huma misħuta u nisħithomkom jien. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, li hu meqjum mweġġa flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda Quddiesa, Kattolika, Apostolika, nistqar ma' mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Ejjew nitolbu il-mulej il-grazzja li nħobbuh bil-qalb u li nħobbu lilna nfusna u lil xulxin kif iritu. Nitolbu għal-qudusija tiegħu il-Papa biex il-kelma tiegħu ta' mħabba ma tkunx għalina ta' tfixkil imma ta' kuraġġ. Nitolbu għal-vittmi tal-użura biex jarfu li għandhom bżonn l-għajnuna ħajjeħilsu minn din l-iskjavitu ġdida. Nitolbu għal min qiegħed ixaħħam butu mill-użura biex jikkonverti u jreġġa' il-flus li ħa b'inġustizzja qabel ikun tard wisq. Nitolbu għall-foqra tagħna, għall-iltiema, nitolbu għar-romol, għal dawk li ħossuhom weħidhom biex aħna nkunu strumenti tal-ħnina u l-imħabba ta' Alla fil-faraġġ li għandhom bżonn. Nitolbu għal morda kollha li ntlaqtu bil-pandemija tal-COVID-19, nitolbu għal familji tagħhom, għal frontliners, għall awtoritajiet tas-saħħa biex il-mulej ikun magħna jipproteġina ma wkoll jagħtina sens ta' għoża għal xulxin. Nitolbu għal ħutna li ħallewna f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet biex il-mulej jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. F'dan is-santwarju għażiż il-qriema u mhux il-biss il-qriema, ħafna nies jiġu hawnhekk bit-trabi tagħhom u jtolbu l-interċessjoni u l-protezzjoni ta' Marija. Ejjew nitolbu għal dawn il-familji, għal kull min qiegħed jistenna xi tarbija, anke f'sitwazzjonijiet diffiċli, biex ma naqtgħu qalbna qatt mill-ħajja għax hija tama għall-umanità. Nitolbuk mulej bl-interċessjoni ta' Sitna Marija tagħtina spirtu ta' mħabba vera għalina nfusna, għal xulxin u għalik. Int li tgħix is-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares mulejn lejn din l-offerta li qegħdin nagħmlu lil kobor tiegħek biex is-servizz tagħna ikun tal-akbar glorja għalik bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżoħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier Quddies, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Għax bid-demm ta' ibnek u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu erġa' ġbart miegħek lil ulidek li dnub kien xerret u bijat minnek. U int Alla wieħed fi 3 persuni bil-qawwa tiegħek għaqqadthom f'poplu li hu l-Knisja tiegħek, il-ġisem ta' Kristu u t-tempju tal-Ispirtu Santu għat-tifħir tal-erf tiegħek bla qies. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'feh kbir infaħruk u ntennulek. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smowiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smowiet. Quddies tas-sew int mulej. Inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobs, ratti l-ħajr qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' ratti l-ħajr. Tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodulek ħajra xoġbok tilqana u nquddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Ġorġ Martri u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismu wieħed jitqaddes ismek, tiġi saltnatek.
ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna palma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieb ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni meħtieti kollha minn kull ħażen. Żomm li dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħinja tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Nitolbuk mulej li s-sagramenti tiegħek jagħtuna l-grazzi li fihom jinsabu biex il-qudiem niksbu fis-sewwa dak li issa qegħdin nagħmlu taħt ġbijat bi Kristu Sidna. Huwa ta' pjaċir kbir għalija li nistieden lil Eli u lill-ġenituri tagħha biex jippreżentawha lill-Madonna u f'dan il-mument nitolbu għat-tfal kollha ta' pajjiżna u niftakru fil-nisa li huma tqalet jistennew it-twelid tat-tarbija tagħhom. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Nitolbu. Mulej Ġesu Kristu li tant ħabbejt li tfal u li għadt li min jilqa' lilhom ikun jilqa' lilek, il-qattalb li qegħdin nagħmlulek għal din it-tarbija Eli, biex int li tmlejta b'kotra ta' grazzja fil-mamudija, tkompli żomma taħt il-ħarsin tiegħek, biex meta tikber minn rara tistqarrek bil-fidi tagħha, tkun kollha ħeġġa fl-imħabba u żomm sħiħa fit-tama tas-saltna tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun dan lil manbirek tifkira tal-mamudija tagħkom u jfakkarkom fi Kristu li fdina bil-passjoni l-qawmin tiegħu mill-imwiet bi Kristu Sidna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sa papa ollija inti ta' mhux l-isqof, il-Madonna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-Quddiesa mill-kappella dedikata lill-Madonna tal-Ħlas f'Ħal Qormi li minna wassalnilkom il-Quddiesa matul ix-xahar ta' Ottubru. Infakru li d-dispensa tal-obbligu tal-Quddiesa tal-Ħadd għadha fis-seħħ. Nappellaw lil persuni vulnerabbli biex isegwu il-Quddiesa mid-dar. Min jixtieq jgħin l-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli ħidmieta fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mti/donazzjonijiet. Nistedinkom biex flimkien inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna. Il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.